Xogħol il-gvernu illi jittraduċi dan il-ġid u jissarfu għand in-nies, jisarfu bl-iktar mod wiesa, jilħaq lill-iktar batuti. U aħna rridu nkunu hemm biex naċċertaw illi meta l-gvern, għax hawnhekk xogħol il-gvern, ikun qed jagħmel dan ix-xogħol, ikun qed iqassam u jippjana il-pajjiż u l-ekonomija tiegħu jagħmlu b'mod ġust, b'mod tajjeb, b'mod sewwa. Mela l-gvern ma jipprovax jgħaddi mill-bib ta' wara jew tal-ġenb meta l-materja propja għadha ma ġiġ diskussa. Mela l-ewwel ikollna d-diskussjoni fuq il-materja propja. Jekk meta ssir din il-proċedura u jien mhux qed ngħid la favur u la kontra l-mument qed ngħid iridu jiġu diskussi dawn l-affarijiet. Mhux l-ewwel tidħol mill-bib ta' wara u mbagħad tgħid li inti tiġa ddeċidejt, tiġa qbilt ma' dik, tiġa m'għamilx emendi. U allura issa m'hemm xejn niddiskutu. U t-talba tiegħi li għamilt matul il-vjaġġ tiegħi biex nasal hawnhekk illum u li għamilt eżatt wara wkoll li temmew l-elezzjonijiet tal-pożizzjoni tal-kap tal-partit nagħmlu mhux lill-kandidat infushom għax ċert il-kandidat ħajkunu minn fuq ta' quddiem illi jitolbu li jsirek, imma lil partitari kollha nazzjonalisti, lit-tesserati kollha nazzjonalisti illi inżommu quddiem għajnejna dejjem fix-xogħol nissapportjaw lill-kandidati tagħna, nimbuttaw, nagħmlu l-marketing, induru fit-toroq, infaħru lil min irridu aħna. Imma dejjem inżommu f'moħħna illi hawnhekk familja waħda, hawnhekk partit wieħed u ikbar mill-partit m'hemm ħadd.